F'Malta nafuha bħala kantanta u attriċi ħabrieka. 7 snin ilu, minkejja li kien hemm min għatala qalba, Larissa Bonaci ippakjat il-bagalji u telqet lejn Londra biex tissielet għall-ħolma tagħha li tistabbilixxi ruħha bħala attriċi. Qatt ma ħsibt li ħajgħaddu 7 snin u nkun għadnija u għandi ħajja u hekk issa. Miż-żewġa, għandi x-xogħol tiegħi, għandi l-kumpanija tiegħi tal-produzzjoni, qed naħdem ma' ħafna nies li għandhom ħafna talent kbir. It-triq għal Larissa ma kienx faċli, iżda spjegati li rnexxielha tipproduċi film bl-isem ta' Morning Star, fejn tinterpreta l-parti tal-protagonista Christina Radcliffe, li għexet f'Malta fis-snin 30. Spjegati li l-film sar bl-għajnuna ta' Screen Malta li dak iż-żmien kien taħt il-Kummissjoni tal-Films Maltija. Il-film qed jikseb ħafna onuri mill-film festivals barra minn Malta. Irbaħna ħafna awards kont Los Angeles, xahar ilu rbaħna Best Film hemmhekk. Allura Sanokla Productions nixtieq li nkomplu nkunu in development għal feature films, TV series and documentaries. Lara qalet lil TVM News li meta segwit il-premier ta' Gladiator f'Londra ħassitha gburija li dan ġie ffilmjat f'Malta, fejn spjegat li il-fatt li l-Kummissjoni Maltija tal-Films qed tattira dawn il-produzzjonijiet kbar għaliha bħala producer dan se jservi ta' mbottatura għas-suq internazzjonali tal-films. Meta tara da suċċess f'Malta lilek qed jgħinek bħala producer? Of course, għax bħal speċi it's giving credibility. Inti, Malta is very important u mhux bħala, għandna l-locations, però għandna l-istejjer tagħna u dawk vera importanti li ngħiduhom ukoll. Larissa ġiet magħżula fost 15 il-producer Ewropew mill-Erich Pommer Institute, li huwa l-akbar istitut tat-taħriġ fil-films u media, għaliex jemmnu fil-potenzjal tagħha bħala produttriċi Maltija. Bil-programm se jkun qed jgħinha timraħ aktar fid-dinja taċ-ċinematografija internazzjonali. Larissa tappella biex min għandu ħolma jibqa' jsegwiha, anki jekk forsi ħadd ma jkun qed jifhem din it-triq iebsa, iżda li meta wieħed jasal għad-destinazzjoni, is-sodisfazzjon ikun kbir ħafna.